Fl-1925, l-Akkademja tal-Malti bdiet toħroġ ir-rivista Il-Malti, rivista li bqgħet toħroġ b'mod regolari sal-lum il-ġurnata u li fiha deru kitbiet ta' wħud mill-aqwa awturi ta' pajjiżna. It-tim tagħna ltaqa' ma' Joseph P. Borch sabiex jitgħallem aktar dwar din ir-rivista storika daqskemm kontemporanja. L-iskop tal-Akkademja tal-Malti, l-Għaqda tal-Kitiba tal-Malti fil-bidu kien li tħejji rapport taqqat flimkien lill-Għaqda lill-Kittiba tal-Malti biex kemm jista' jkun jevitaw li jikbu b'alfabetti differenti. Fil-fatt ir-rivista Il-Malti kienet nistgħu ngħidu waħda mill-ewwel rivisti pubblikati li kienet qed tuża dan l-alfabet li eventwalment imbagħad fl-1934 sar rikonoxxut mill-Gvern ta' Malta. L-għanewlieni kien li l-aqwa il-ħna li kienu qed jiktbu dak iż-żmien jingħaqdu flimkien u semmew leħinhom kemm jista' jkun f'rivista li jkollha ċertu awtorità biex ngħidu hekk. U allura il-Malti dak iż-żmien qas kienu jsejħula rivista, kienu jsejħula l-qari għall-qari bil-Malti. Kienet qed tiġbor fiha allura kemm xogħlijiet poetiċi kif ukoll xogħlijiet fi proża. Naturalment xi naqra kronaka kienu kun hemm ukoll u bdiet ukoll toħroġ minn żmien għal ieħor ħarġiet speċjali li jikkommemoraw xi awtur li jkun miet jew forsi xi attività partikolari li ta' min wieħed ifakkara. Matul is-snin il-Malti l-ewnet kien joħroġ 4 darbiet fis-sena, ma kienx xi pubblikazzjoni ħoxna ħafna. Matul is-snin sibna li l-Malti nsibuh forsi mhux daqshekk ta' spiss matul is-sena, imma baqa' joħroġ. Saħansitra anki fi żminijiet diffiċli ħafna fejn il-karta kienet skarsa, ġifieri qed nirreferi għat-tieni gwerra dinjija. Il-Malti llum m'għadux joħroġ 4 darbiet fis-sena, ma qiegħed joħroġ darba fis-sena u jalterna bejn ħarġa akkademika u ħarġa letterarja. Ġifieri fil-ħarġa akkademika nippubblikaw studji li jkunu jorbtu jew mal-lingwistika jew mal-kritika letterarja. Ovvjament il-ħarġa letterarja mbagħad tkun tinkludi poeżiji u novelli u anki jkun hemm traduzzjonijiet, għandna taqsima speċjali biex ngħidu hekk traduzzjonijiet. Imma mbagħad ikollna ħarġi speċjali, pereżempju darba minnhom ħriġna ħarġa dedikata lil Ġużagat li kien jippubblika ħafna materjal importanti u biex ma jibqax mitlu fil-ġurnali ġbarnielu fost l-aħjar artikli li kellu. Ġifieri alterna ma mbagħad ikollna ħarġiet speċjali wkoll li ħafna drabi jkunu ġejjin bis-saħħa tas-seminars u tat-taħdidiet li nkunu għamilna. Ġifieri ħana nistiednu l-istudjużi tagħna jagħmlu xi taħdita fuq xi aspett partikolari u mbagħad nitolbuhom il-dokument, l-istudju tagħhom biex dan nippubblikawh, ma jkunx sempliċement taħdita li jkun qed tinstemed forsi llum orajt insibu aċċessibbli mill-internet mill-pjattaformi diġitali li għandna, imma tajjeb li tkun ukoll ippubblikata anke bħala referenza. Il-Malti issa huwa nistgħu ngħidu waħda mill-eqdem pubblikazzjonijiet li għandna f'Malta biex ma ngħidx fl-Ewropa, għandha ħatalaq mit-sena. Ġifieri il-fatt li baqgħet toħroġ għandha ċertu nara importanza li baqgħu ifittxuha l-istudjużi, l-letterati, poeti, romanziera baqgħu ifittxu li jpubblikaw fiha. All right, għandna ġifieri l-aqwa xogħlijiet insibuhom fiha wkoll, għandna
bibda minn Don Carm, bat Carmelo Vassallo, Rosar Briffa, il-poeti romantiċi, warajhom ukoll interessaw ruhom il-poeti moderni, ġifieri nsibu xogħol ta' Oliver Frigieri, Achille Mizzi, Viktor Fenek, Mario Zoppardi, Albert Marshall. Ġifieri l-ħna ewlenin biex ngħidu hekk, illum noffru l-ispazju ovvjament għall-aħħar lill-ħna kontemporanji. Tajjeb ngħidu li kull ħarġa ikollha bord editorjali maħtur apposta għalija u dan jarbel ix-xogħlijiet kollha li jkunu waslu għandu biex imbagħad vera dejjem inżommu l-livell li hu xieraq għal rivista bħal din li għadha mfittxija sal-lum kif għedna u inqisuha bħala awtorità fejn jidħol xogħol akademiku. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.